Mill-proċess li ġie konkluż il-ħadd ġew eletti b'kollox 8 deputati ġodda fil-Parlament li 6 minnhom huma tal-Partit Nazzjonalista. Michael Piccinino ġie elett tal-ewwel darba mir-Raba' Distrett. Konrad Borġmanxe ġie elett fuq żewġ distretti, il-5 u l-10 distrett. Elett ukoll mis-6 distrett is-Sindku ta' Siġġiewi Julian Borġ li bħal Piccinino u Borġmanxe kien kandidat għall-ewwel darba f'din l-elezzjoni. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Perici Kalaxxone, ġie elett mid-9 distrett u kienet propju l-ewwel darba li hu ħareġ fuq dan id-distrett. Mit-13 il-distrett ġew eletti Beppe Gallia u Frank Anthony Tabone. It-tnejn kienu qed jikkontestaw għall-ewwel darba. F'isem il-Partit Laburista ġie elett mit-8 distrett is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista John Grech li kien qed jikkontesta għall-ewwel darba u Nigel Vella li wkoll kandida ruħu għall-ewwel darba f'din l-elezzjoni.